L-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikber fis-snin li ġejjin skont l-aħħar tbassir mill-Bank Ċentrali ta' Malta li juri tkabbir reali fil-prodott domestiku gross ta' 3.9% għal din is-sena. Skont l-esperti tal-Bank Ċentrali dawn il-prospetti pożittivi se jkomplu wkoll fis-sentejn li ġejjin. Il-mutur ewlieni ta' dan it-tkabbir se jkun il-konsum privat, indikazzjoni tal-qagħda tajba u stabbli tal-poplu Malti u Awċi. Għalkemm b'ritmu ftit aktar tranquill mill-aħħar snin id-domanda domestika xorta mistennija tkompli tissaħħaħ. Fl-istess ħin l-investiment lokali wkoll imbassar li jibqa' b'saħħtu fis-sentejn li jmiss. L-esportazzjoni netta mbottata l-aktar mill-kummerċ fis-servizzi se tkun tikkontribwixxi b'mod pożittiv għat-tkabbir ekonomiku għalkemm b'semm iżgħar mid-domanda domestika. Is-suq tax-xogħol mistenni wkoll jibqa' b'saħħtu fl-2025 bil-maqlub ta' diversi pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea bit-tkabbir ta' 3%. Fl-istess waqt ir-rata tal-qatt se tonqos għal 2.7% sal-2027, sinjal ta' suq tax-xogħol dejjem aktar stabbli u produttiv. L-inflazzjoni annwali skont l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għal konsumatur hija mbassra li tkun ta' 2.3% din is-sena, tnaqqis fuq l-2024, waqt li sal-2027 se tkompli tonqos biex tilħaq 2%, il-mira stabbilita mill-Bank Dinji. Fil-qasam fiskali d-deficit tal-Gvern bħala proporzjon tal-prodott domestiku gross mistenni wkoll ikompli jonqos gradwalment, tant li minn 3.7% fl-2024 u mbassar li jinżel għal 3.4% din is-sena u għal 3% s-sena d-dieħla u 2.6% fl-2027. Il-proporzjon tad-dejn tal-Gvern imqabbel mal-ġid nazzjonali wkoll se jibqa' taħt kontroll. Dan kollu juri politika fiskali b'saħħitha li żżomm taħt kontroll l-infiq pubbliku, waqt li dan l-aħħar tbassir ekonomiku tal-Bank Ċentrali juri stampa ġenerali pożittiva għall-ekonomija lokali fis-snin li ġejjin, bit-tkabbir sostenibbli, suq tax-xogħol stabbli u inflazzjoni taħt kontroll fost l-oħrajn.